Il-Partit Nazzjonalista baqa' mhu komdu xejn jiddiskuti r-riforma fil-liġijiet li regolaw l-użu tal-kannabis wara li l-kap Bernard Grech naqas li jwieġeb il-mistoqsijiet ta' One News u jiddikjara l-pożizzjoni tal-grupp parlamentari, issa il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg ma ħaditx sehem fil-programm Extra. Xtaqna wkoll li jkollna il-kelliem tal-Oppożizzjoni ma qalet biċċa xogħol marbut mal-Parlament u Claudette Buttigieg ma setax tkun hawn. Huwa normali ħafna li meta ma jkunx jista' kelliem jintbagħat ieħor minn floku. Iżda l-Partit Nazzjonalista li l-ħin kollu jilmenta u jallega li hemm żbilanċ fuq l-istazzjon nazzjonali ipprefera jħalli siġġu fojt. One News jista' jikkonferma li dan seħħ għax il-Partit Nazzjonalista għadu ma ddiskutix bis-serjetà din ir-riforma u kienet jittama li jevita l-kollox din id-diskussjoni. Fid-dawl li kien beda jemmen li spin tiegħu stess li jista' jkun ġejja elezzjoni, kienet ittieħdet deċiżjoni konxja li ma jingħad xejn bit-tama li d-dibattitu parlamentari ma jilħaqx isir. Iżda issa l-Partit Nazzjonalista jrid jiddeċiedi hemm min qed jagħti l-parir li l-Partit Nazzjonalista jivvota favur ta' bilfors u bħalma ġara fl-emendi għal-liġi tad-divorzju fil-Parlament ma jitkellem ħadd ħlief il-kap għax hekk biss ma titirx il-firda. Oħrajn qed jgħidu li dik il-mossa kulħadd induna l-vot favur għall-bidla fil-liġi tad-divorzju kien wieħed sfurzat u ta' konvenjenza iktar milli konvinzjoni. U x'inhu sal-lum Grech qed jevita li jiddikjara pożizzjoni. Aħna nibqgħu niddiskutu kull ma jkun hemm bżonn u nibqgħu wkoll noħorġu pożizzjonijiet u anki kif nixtiequ il-pożizzjoni mela x'inhi l-pożizzjoni? Pajjiżna il-pożizzjoni. Illi pajjiżna jimxi l qudiem Il-problema tgħidilna l-pożizzjoni x'inhi imma. Irridu ċ-ċittadin Malti jimxi l qudiem u dwar Mhux tgħidilna l-pożizzjoni x'inhi Dr. Grech. ukoll se tkun il-pożizzjoni tagħna. Għaliex iktar tard mhux illum. U fl-istess ħin Bernard Grech qal li gvern ikkopja lilu bil-proposti li jagħmel. Din ir-riforma waslet sal-Parlament wara konsultazzjoni twila min-naħa tal-Gvern u l-pubblikazzjoni ta' white paper li għalija reġexxew mijiet ta' persuni. Fost l-entitajiet ewlenin li ma taw ebda opinjoni kien hemm il-Partit Nazzjonalista, saħansitra Bernard Grech qal fuq il-fotos li ma kienet ippubblikata ebda white paper. Mhux kif għamel dak gvern rigward il-kannabis laqqas white paper ma ħareġ. Dan minkejl il-white paper għamlet ġimgħat miftuħa għar-rispons tal-pubbliku.